Kif tittal ilu fetaħ l-istaġun tas-sajt tal-Lampugi, il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Peter Agius infex f'kampanja ta' miżinformazzjoni. Filmat li ttella mis-segretarju parlamentari għas-sajt Alicia Buġeja Sajt ġiċċarat kif il-miżuri applikati fis-settur relatati mas-sajt tal-Lampugi japplikaw għal-membri kollha fih dan l-Unjoni Ewropea u mhux f'Malta biss, kif qed jiġi implikat minn xi wħud. Is-segretarju parlamentari spjegat kif inizjalment l-ewwel proposta kienet li sajjied dilettant seta' jaqbad ħuta waħda biss, iżda dan ma setax jiġi aċċettat u għalhekk il-Gvern Malti ħadem qatih biex isaħħaħ il-kwota u b'hekk din telat għal 10 kilogrammi kuljum għal kull sajjied dilettant jew 70 kilogrammi fil-ġimgħa. Dan ifisser li dgħajsa bi 3 sajjieda fuq bastiment wieħed jistgħu jaqbdu sa 30 kilogramma kuljum. Peter Agius kompla jxerred miżinformazzjoni dwar id-daqs tal-Lampugi maqbuda u kif il-bidla minn Malta trid issir. Buġeja Sajt spjegat kif il-ftuħ tal-istaġun fil-15 ta' Awwissu u r-rekwiżit li l-ħuta trid tkun akbar minn 35 ċentimetru hija wkoll miżura ħirġa mill-istess liġijiet u mhux xi ħaġa li qed tiġi applikata f'Malta biss, kif implika l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista. Tenit li dan il-Gvern jemmen bisħieħ fid-delizzju u jemmen ukoll fil-bżonn li s-sajjieda dilettanti għandhom jiġu protetti. Temmet tajt kif din il-kampanja ta' miżinformazzjoni minn Agius mhi xejn ħlief populiżmu li biha qed ikompli jiżgwida lis-sajjieda dilettanti.